permezz tan-naw account ta' Mediterranean Bank, issa ndi l-għażla li ngawdi li max mill-ewwel, bla ma naqas mill-kapital tiegħi. Biex insifer, biex ikolli xi ħaġa ħjar, biex nirranġa d-dar. In-naw account ta' Mediterranean Bank iħallas li max kollu bil-qudiem. Pereżempju, jekk tiddeposita 10,000 euro għal 3 snin, tirċivi 1,275 euro immedjatament f'imax qabel it-taxxa. Ir-rata ta' 3 snin hija ta' 4.25% fis-sena, termi u kondizzjonijiet japplikaw. Mediterranean Bank huwa liċenzjat mill-MFSA.